Ħadd filgħodu fuq il-midja tal-partit tiegħu il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela infexx f'attakk partiġan kontra l-Oppożizzjoni fejn tenna diskors ta' firda f'dan il-mument delikat għal pajjiżna. Fil-fatt, Robert Abela akkuża lill-Oppożizzjoni li qed tipprova tbeżza lil forzi armati ta' Malta għalkemm fis-sigħat illi għaddew din l-akkuża kienet diġà miċħuda mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija. Aħna qatt ma għamilna ħsara lil Malta u qatt ma se nagħmlu ħsara lil Malta. Dak li għamlet l-Oppożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista f'dawn l-aħħar sigħat, f'dawn l-aħħar ġranet, kien xi ħaġa li jien verament dispjaċut dwarha. Huwa ta' dispjaċir u diżappunt kbir għalija illi nara li l-Prim Ministru ta' pajjiżna f'dan il-mument jitkellem dan il-mod. Il-Partit Nazzjonalista, l-Oppożizzjoni ma għamlet ebda denunzja. Il-Prim Ministru li huwa wkoll avukat dan kollu jafu sew. Id-diskors partiġan tal-mexxej Laburista jistona mal-fatt li hu stess qal kemm il-darba li dan mhux il-mument ta' daqqiet politiċi f'dik li deret bħala mossa biex jilab l-emozzjonijiet u reġa' prova jdawwar il-pożizzjoni li ħal Partit Nazzjonalista sa mill-bidunet. Minflok tkellem dwar is-sitwazzjoni tal-kriżi pandemika attwali u saħansitra nfexx f'attakk kontra l-eks-Prim Ministru Lawrence Gonzi għax qal li kieku kien minfloku kien jagħti lajnuna lil dawk fil-bżonn. Faċli tkun eks-Prim Ministru u toħroġ titkellem u tikkritika u tiċċensura? Kif ukoll reġa' uża diskors partiġan. M'ebda dubju li qegħdin nitkellmu dwar azzjoni li l-Oppożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista tagħti l-appoġġ sħiħ tagħha lejha. Robert Abela ipprova jdawwar ixu sensittiva f'xi ħaġa partiġana. Din mhix xi ħaġa bejn Robert Abela u Adrian Delija, din ixu fejn hemm akkużi serji li mietu nies fil-baħar u kif jiġri f'kull pajjiż serju issir investigazzjoni. Fl-istess waqt, Robert Abela qal illi l-immigranti irregolari igawdu mis-simpatija tiegħu. L-Oppożizzjoni Nazzjonalista tgħid li l-pożizzjoni tagħha hija waħda ċara. Jiġifieri li m'għandux ikun permess illi tintilef l-ebda ħajja fil-waqt li min ma ħaqqux ażil għandu jintbagħat lura minnu fih u teħrax il-pożizzjoni ma' traffikanti tal-bnedmin. Jien għandi s-simpatija u s-solidarjetà sħiħa lejhom. Imma rridu nifhmu ir-realtà li qegħdin fiha f'dan il-mument. Il-pożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista hija ċara u brat laqliq. Aħna ma nippermettu qatt illi tintilef il-ħajja. Jekk nagħmlu hekk inkunu nistgħu ngħidu li tlifna l-umanità tagħna. Però narġa' nagħmilha ċara u mingħajr tlaqliq ukoll li dawk kollha li ma jkunx ħaqhom l-ażil għandhom jintbagħtu lura lejn pajjiżhom minnu fih. Dawk li ħaqhom l-ażil irridu jitqasmu b'mod ġust lejn il-pajjiżi kollha Ewropej. U rridu nagħmlu minn kollox biex naraw illi traffikanti tan-nies tal-umani tal-persuni jittieħdu l-passi l-eħrex passi kontra tagħhom. Sa dan it-tant, Robert Abela qal ukoll illi l-Gvern irnexxielu jsalva l-impjiegi fl-istess ġimgħa li sar magħruf illi bdoti li ilhom 20 ta' snin jaħdmu mal-Air Malta ser jispiċċaw bla impjieg u madwar minn mitħaddiem ingħata essenzja fl-ewwel jiem tal-kriżi tal-coronavirus. Waqal dan kollu f'intervista illi saritlu minn preżentatriċi ewlenija fuq ix-xandir tal-Istat illi anke hi sabet il-waqt illi tgħaddi kummenti partiġani fid-domandi tagħha lil mexxej Laburista.